l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. Lejla se tkun qed tittella t-tieni semifinali tal-programm esklusiv ta' One, Malta's Ultimate Tattoo Challenge, b'kompetizzjoni bejn żewġ artisti bi stili differenti, Luke Merċieqa u Matthew Zara. L-isfida prinċipali tagħhom illejla hi li Luke se jkun qed ipinġi fuq id-DJ J Joy, filwaqt li Zara se jkun qed ipenġi fuq Kaylee Joe minn Vibe FM. Ir-rebbieħ tal-lejla se jikkompeti fil-finali kontra Federica Pizzalis, li rebħet l-ewwel semifinali l-ġimgħa li għaddiet. Il-finali se tkun qed tixxandar ukoll b'mod esklusiv fuq dan l-istazzjon is-Sibt 30 ta' Marzu. Iż-żewġ artisti fis-semifinali tal-lejla kellhom avventura eċċezzjonali tul is-sensiela u saħansitra kienu fl-istess tim fil-bidu. Huma taw ir-reazzjoni tagħhom għal din l-isfida l-ġdida. Li wasal sas-semifinal huwa diġà onura lejja. Inni naħdem ħafna biex nasal sa fejn wasalt illum. Għażlitni Kaylee u rajt design. Inserta huwa xejn l-istil tiegħi. Għax microrealizm u fih naqaxol mux ħażin, impenġi ħafna iktar kartun suwek, allura imma nafx li ħammur tajjeb skur, fis-sens ħanamela żgur. Din it-tieni semifinali ta' Malta's Ultimate Tattoo Challenge se tkun qed tixxandar fuq One illejla mid-9:15 ta' filgħaxija l qudiem.